Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Fl-antik ma kienux jeżistu ħafna ġugarelli bħallum u tfal kienu joqogħdu jilagħbu barra flimkien. Il-ħabib ta' Nannu kellu tajra li ħoloq ilu missieru mill-karti tat-tajr u kienu joqogħdu jiġru biha. Anka jien kelli tajra meta kont iżgħar u kienet vera kolorita. Imma tiegħi kont xtrajta mill-ħanut tal-ġugarelli. U meta kienu kun irrieħ, vera kont nieħu pjaċir nara tim filoli. Zizi u sħaba għadhom kemm waslu għand in-Nannu Mario. Illum in-Nannu Mario se jgħinhom jibnu tajra għal Tetu. Tetu ġa qed jimmaġina kemm se jolli t-tajra l fuq il-fuq. In-Nannu Mario qed juża din il-biċċa għodda jgħidula serrieq. Biha qed jisserra l-injam f'biċċiet iżgħar biex jużhom għat-tajra. Tetu jgħidilhom li s-serriq jaħdem qisu s-sikkina li nużaw f'ħin l-ikel. In-Nannu Mario qed jipprepara il-qafas tal-injam. Issa Zizi u l-bqija jridu jieħdu ħsieb li jiksu t-tajra bil-karti tat-tajr. Tgħid x'kulur se jagħmlu għat-tajra. Nunu jgħidilhom li jmisshom jagħmluha roża. Tetu qed jgħid li aħjar jekk jagħmluha oranġo ħalli tidher minn kull imkien. U Zizi qed tissuġġerilhom li jagħmluha kolorita ħalli tkun tidher sabiħa fis-sema. Il-kol jaqblu. Tetu jwaħħal biċċa oranġo, Nunu jwaħħal biċċa roża, Zizi twaħħal biċċa ċelesta u n-Nannu Mario jwaħħal biċċa ħadra. U t-tajra lesta kemm ġiet sabiħa? Ara kemm hu kuntent Tetu bit-tajra ttir filoli filoli. Tafux qalli wkoll in-Nannu li meta kien żgħir missieru kien jawweġ biċ-ċafir diferu. Ommu kienet timlilu kontenitur bis-sapun u l-ilma u werħilu jonfoħ il-bżieżaq tas-sapun. Anka jien, meta kont żgħir, il-mama kienet tixtrili fliexken żgħar bl-ilma u bis-sapun u bħal Nannu kont nieħu gost nonfoħ u nara l-bżieżaq tas-sapun itiru. Ritratt wieħed. Ħafna ritratti. Il-fassi. Karti koloriti. Ġugarelli. Karozza. Dinosauru. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.